Fil-jiem li ġejjin sidien ta' annimali domestiċi li jsibu ruħhom f'diffikultà jistgħu jagħmlu użu minn servizz ġdid ta' veterinarju ta' emerġenza disponibbli 24 siegħa kuljum. Is-servizz se jibda jingħata kull lejl bejn it-8 ta' filgħaxija u 8 ta' filgħodu kif ukoll bejn it-8 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija fi ħdud u festi pubbliċi. Dan is-servizz se jibda jingħata sakemm jiftaħ il-bibien l-isptar għall-annimali f'taqali b'mod permanenti. Is-servizz se jkun offrut fi 3 reġjuni, f'Għawdex, fit-Tramuntana u fin-nofsinhar ta' Malta. Il-kliniċi li għandhom liċenzja f'dawn ir-reġjuni se jiġu mistiedna biex jipparteċipaw permezz ta' rotazzjoni simili għal dik offruta mill-Ispiżjara. Iċ-ċermen tal-Kunsill tal-Kirurgi Veterinarji Natalino Caruana de Brincat spjega li dan is-servizz qiegħed isir għax il-Kunsill u l-Gvern ħass il-karba tan-nies nixtaqu li jkollhom servizz bħal dan l-aktar fin-nuqqas tal-isptar ta' taqali li fi kliemu qiegħed fil-proċess li jinfetaħ. Biex jintela l-vojt sakemm jinfetaħ l-isptar ta' taqali, nedejna din l-iskema biex il-veterinari japplikaw għalija, issa kull ma fadal il-proċess jitneda u automatikament mbagħad tibda l-iskema immedjatament. Il-veterinarju Anthony Gruppetta qal li dan is-servizz ifisser trattament denju lill-annimali kollha li b'xi mod għaddejjin minn xi dbatijiet. Għal veterinarju kliniċi li ħajparteċipaw l-iskema li għamel il-Ministeru hija ta' għajnuna kbira finanzjarja. Għalli f'każ ta' emerġenza aktar ma jkun hemm intervent malajr aktar aħjar. Spjega li din l-iskema tiggarantixxi li jkun hemm dejjem veterinarji disponibbli għas-sidien tal-annimali. Fil-jiem li ġejjin il-Kunsill tas-Servizzi Veterinari se jħabbar il-kliniċi veterinarji magħżula li jieħdu sehem fl-iskema tas-servizzi ta' emerġenza veterinari wara l-ħinijiet uffiċjali. TVM News tkellem mal-attivista tal-annimali Mojra Delija qalet li waqt is-servizz huwa bżonn jusu fis-stritu bħala pożittiv irremarkat li sejħa qatt m'għandix skadenza. L-inkwiet tiegħi hu li għamlu sejħa għal kliniċi biex japplikaw u fl-istess ħin qed ngħidu 50 jiem oħra se jkollna das-servizz jiffunzjona mela. Iridu jiddiskutu l-kondizzjonijiet li se joffri l-Gvern lil daw il-kliniċi biex jiftħu matul il-lejl u festi pubbliċi u fl-istess ħin issir ċertu ta' roster. Jalla jien żbaljata, se jsir dan kollu 50 jiem. Żiedet li jekk dan ma jsirx għandu jkun hemm pjan alternattiv. Il-lista tal-kliniċi parteċipanti għandha tiġi pubblikata fuq is-sit elettroniku vsc.gov.mt.